Ftit tal-jiem ilu l-Uffiċċju tal-Istatistika ħareġ rapport dwar l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna. Rapport li juri b'mod fatwali kif il-ħajja qed tkompli togħla f'pajjiżna xahar wara xahar. Iżda fir-rapportaġġ tagħhom One News għażlu li jirrapportaw b'mod li fuq il-paġna ta' Facebook kien hemm aktar minn 1000 kumment jikkritikaw dan it-tip ta' rapportaġġ. Net News irrapporta dwar ir-reazzjoni ta' ħafna fuq din l-aħbar, iżda wara r-rapportaġġ tagħna One News kitbulna u talbu dritt ta' risposta għax skont huma il-fatt li One News għamlu servizz tal-aħbarijiet ibbażat fuq l-istatistika kif maħruġa mill-Eurostat ma kienx fake news. Filwaqt li nifmu li l-One ikkwota parti mill-istatistika maħruġa mill-Eurostat, bħala Net News insostnu li kieku One News ridu tassew jirrapportaw il-verità kollha kienu jikkwotaw kollox, anke dak li ħareġ skont l-indiċi tal-prezzijiet maħruġa mill-istess Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ta' pajjiżna u kienu jsaqsu lill istess nies jekk hux qed jaraw il-ħajja togħla jew torħos. Eżerċizzju li fil-fatt dan l-istazzjon għamel fl-aħħar jiem. Ħajjolja. Alla ħares kelli l-kera, għax għannix il-pirmli, ma n-mensax, alla ħares kelli l-kera. Dej, kull jom jolew l-affarijiet, kull jom jolew. Iktar l-affarijiet tal-ikelu. Mediċini, ikel, ħelu, l-obnatijiet, birra, kollox, ġelati, kollox jolaw. Net News insab ċert li kull min imur jixtri b'mod regolari jista' jikkonferma jekk il-mod kif ir-rapport tal-One dwar l-għoli tal-ħajja f'pajjiżna huwiex jew le fake news. L-ebda dritt għal risposta ma tbiddel il-fatti.